Il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS preżentat ir-rapport annwali dwar ħidmietha fl-2019. Ir-rapport juri kif dik is-sena il-Fondazzjoni ġiet allokata l fuq minn 19,600,000 euro f'fondi, budget li tul is-snin baqa' jiżdied skont it-tkabbir fl-ekonomija lokali. L-ammont ta' ħaddiema li timpjega l-FSWS ukoll baqa' jiżdied bi kważi 75% tal-impjegati ikunu professjonisti li jaħdmu direttament mal-klijenti tal-Fondazzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Alfred Grishti spjega kif hija minħabba dawn il-ħaddiema li l-Fondazzjoni irnexxielha tagħmel is-suċċess li għamlet f'din is-sena. Ir-rapport juri wkoll kif l-2019 komplet titnaqqas il-lista ta' persuni fuq il-lista ta' stennija għal servizz tal-FSWS. Grishti nota wkoll kif l-FSWS ikollha każijiet minn madwar Malta u Għawdex kollu u m'hemmx postijiet li għandhom ammont kbir ta' lokalitajiet li għandhom iżjed każijiet minn oħrajn. Grishti saħaq li 25 sena mit-twaqqif tagħha il-Fondazzjoni qiegħda tmur għand min għandu bżonn għajnuna sabiex tkun iżjed effettiva. Issa għandna preżenza fil-Fgur, għandna preżenza mas-Siċċa fil-Qawra, għandna preżenza f'Għawdex, għandna preżenza fl-Imsida. Qegħdin dejjem inżidu l-community services tagħna u nfittxu n-nies u nħajru n-nies aħna l-messaġġ tagħna huwa jekk għandek problema tipprovax issolvija waħdek fittex l-għajnuna x'hawn l-għajnuna. Il-Chairperson tal-FSWS Joe Gerada irringrazzja lil ħaddiema kollha tal-Fondazzjoni li f'dan iż-żmien diffiċli tal-pandemija irnexxielhom ikomplu jagħtu s-servizz lil numru kbir ta' persuni. Stqar li dan huwa żmien li fih din il-Fondazzjoni u l-ħaddiema tagħha ser juru kemm verament huma dedikati u impenjati favur il-ġustizzja soċjali f'pajjiżna. Sabu l-mod kif jriċċaw lil dawn in-nies u jagħtuhom servizz. Għaldaqstant minkejja li għandna diffikultajiet bħalissa, is-servizzi baqgħu għaddejjin u baqgħu jingħataw bl-istess integrità, bl-istess professjonalità bħalma kienu jingħataw qabel. Il-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon irringrazzja lil ħaddiema kollha tal-Fondazzjoni li kienu wara l-kisbiet li saru tul is-snin. Dan filwaqt li nnota kif issa l-pandemija ser tkun qed taffettwa aspetti differenti tas-soċjetà tagħna bi sfidi ġodda.